Il-pandemija globali li bħalissa qiegħda taħkimna labed dawra durelna bħajjitna u qalbitilna ta' taħt fuq. Aġenzija Żgħażagħ kienet fost dawk l-aġenziji li kellhom jadattaw għal din il-ħajja ġdida sabiex jibqgħu jagħtu l-almu tagħhom u joffru kwalunkwe servizz li jeħtieġu żgħażagħ. Għaldaqstant l-aġenzija trasformat is-servizzi tagħha f'servizzi diġitali. Bekk iż-żgħażagħ issa jistgħu jagħmlu użu mis-sit youth.gov.mt. Il-kap eżekuttiv ta' Aġenzija Żgħażagħ Miriam Tewma saħqet li l-entità minn dejjem kellha l-irwol li tkopri edukazzjoni informali u issa qiegħda tagħmel dan billi tevolvi spazji ġodda. Qalet li fiċ-ċirkostanzi preżenti l-youth workers ta' Aġenzija Żgħażagħ qegħdin jagħmlu sessjonijiet maż-żgħażagħ permezz tal-midja soċjali. Hawnhekk iż-żgħażagħ qed ikollhom l-opportunità jaqsmu kelmtejn ma' żgħażagħ oħra fil-waqt li jirċievu għajnuna fi problemi akademiċi waqt sessjonijiet imsejħa Online Youth Cafe. L-Aġenzija nediet inizjattiva bl-isem ta' Give Back Awards li biha qed jimmiraw li jinċentivaw liż-żgħażagħ joħorġu b'idea li biha jkunu jistgħu jagħtu xi ħaġa lura lill-komunità. L-Aġenzija ser toffri €500 lill-aqwa idea biex l-imħuħ warajha ikunu jistgħu iwettquha u €100 oħra lil dawk li jiksbu punteġġ għoli matul il-fażi ta' valutazzjoni. Is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ Clifton Grima rrimarka kif Aġenzija Żgħażagħ minn dejjem rat kif tkun proattiva, tant li ħejjiet pjattaforma li tagħti l-ispazju liż-żgħażagħ jifjorixxu. Pjattaforma żgħażagħ Maltin u Mewġin li fuqha jkunu jistgħu jesperjenzaw numru ta' programmi kemm fuq livell nazzjonali u anke fuq livell internazzjonali li l-Aġenzija minn żmien għal żmien tkun qiegħda toħloq u tipprovdi.